Min jemmen u jitgħammet isalva. Dan il-kliem mill-Evanġelju skont San Mark li għadna kemm rajna u li aħna nisimgħuh anke fl-10 ta' Frar. Jiġbor fih il-festa li bdejna niċċelebraw il-lejla. Il-konverżjoni tal-Apostlu missierna hija esperjenza qawwija ħafna li twasslu għall-laqgħa personali ma' Ġesu li hija l-fidi. U nafu li fuq l-istedina ta' Ananija huwa jiddeċiedi li jitgħammet. Kif nafu wkoll mill-ittri tiegħu li waslulna li hu kien perswas li s-salvazzjoni tiegħu qiegħda u ġejja minn Ġesu. Min jemmen u jitgħammet isalva. L-Apostlu missierna isejjaħ lilu nnifsu Apostlu. L-ewwel nett għax huwa mibgħut minn Ġesu stess, Ananija wkoll iwassallu l-messaġġ li huwa magħżul biex iħabbar lil Ġesu lill-ġnus. Imma jekk aħna nħarsu lej it-12 l-Apostlu, inkluż Mattija li ħa post Ġuda l-Iskarjota, dawn ma tgħamdux. L-Apostlu San Pawl huwa dak li fil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu jirċievi l-magħmudija. U b'xi mod huwa ħafna qrib tagħna għaliex isir dixxiplu ta' Ġesu mhux bit-tiroċinju, bit-training ta' 3 snin u bil-laqgħa personali ma' Ġesu li tieħu post is-sagramenti, imma l-kemm jiltaqa' mal-mulej fit-triq ta' Damasku, il-mulej jindikalu xorta waħda it-triq tas-sagramenti. U għalhekk huwa apostlu li jagħmel il-mixja li nagħmlu aħna. Għaliex aħna għandna bżonn is-sagramenti, għandna bżonn il-magħmudija biex inkunu ħaġa waħda ma' Kristu, insiru nsara u għalina tinfetaħ is-salvazzjoni. Din is-sena f'din il-festa solenni li għat-titular tal-katedral tagħna nistgħu ngawdu il-kapolavur ta' Mattija Preti fil-glorja tiegħu. Inawgurat propju ftit tal-jemilu, nistgħu napprezzaw il-ġenju ta' dan l-artist Kalabris mill-Kalabria u l-idea teoloġika tiegħu. Ħanaqsam magħkom xi affarijiet li jolqtuni meta inħares lejn il-kwadru titolari tal-Mattija Preti biex jgħinni fit-talb. L-ewwel nett San Pawl jew Sawlu qiegħed fl-art, il-ħarsa tiegħu mitlufa għaliex għalkemm qiegħed fid-dialogu ma' Ġesu antiċipat diġà l-istat tiegħu ta' bmieħed li tilef id-dawl. U l-idejn miftuħa ta' Pawlu jikkorrispondu mal-idejn miftuħa ta' Ġesu. Id-dialogu
bejn Ġesu u Sawlu huwa dialogu profond. Sawlu, Sawlu, għaliex qiegħed tippersegwitani? Nħobb nimmaġina lill-Apostlu missierna jaħseb fuq dawn il-ftit kelmiet u jifhem li Ġesu iħossa qawwija ħafna l-identifikazzjoni tiegħu mal-Knisja. Min int? Jgħidlu Pawlu, min int? Mulej. Jien Ġesu ta' Nazaret li int qiegħed tippersegwitah. Issa Pawlu ma kienx qiegħed jippersegwita l-Ġesu, is-sit tal-istorja li qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Kien qiegħed jippersegwita lill-Knisja, lill-insara. Imma Ġesu iqis magħmul lilu direttament dak li jsir lid-dixxipli tiegħu, dak li jsir lill-Knisja. Ma jgħidux jiena Ġesu li ben ta' Alla, lanqas jgħidlu jiena l-mulej. Jintroduċi lilu nnifsu bħala Ġesu ta' Nazaret. Dak it-titlu li kien ukoll użat fil-kundanna tiegħu. Ġesu ta' Nazaret, Sultan tal-Lut. U min jaf kemm il-darba l-Apostlu missierna ipprova jifhem għaliex il-mulej uża dak it-titlu għalih innifsu, l-istess titlu li bih ġie msallab, u għaliex immedeżima ruħu qott lilu nnifsu ħaġa waħda magħna. Nistgħu ngħidu li f'din l-espressjoni Ġesu imsallab huwa wkoll Ejmannuel, Alla magħna. Għax dak li jsir lilna isir lilu, hekk iqisu. Kif nafu hemm iżjed minn rakkont wieħed ta' dan l-avveniment. Diġà fl-Atti tal-Apostli stess hemm żewġ verżjonijiet ta' din l-esperjenza. L-ewwel fin-narrattiva ta' Luqa fil-Kap 9, u mbagħad Pawlu stess li fid-dialogu lejn l-aħħar tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli fil-Kap 23 jerġa' jirrepeti l-esperjenza. Imma in-nukleu l-erq fondamentali tal-esperjenza hija wkoll stedina biex Pawlu jgħaddi mid-dlam għad-dawl. U għalhekk hemm ukoll l-esperjenza fiżika li hija ixbija qawwija ta' dak li qed isir fir-ruħ ta' Pawlu. Kien qrib nofsinhar, imma id-dija tal-esperjenza u l-glorja ta' Ġesu tisboq id-dawl tax-xemx. U din id-dija lil Pawlu tamieħ jibda jgħix fid-dlam fiżiku. Imma fil-qalb tiegħu beda proċess li bil-mod qed jiftmu
qiegħed jinfatam permezz tiegħu mid-dlamijiet tad-dnub u l-ħażen u qed jersaq lejn id-dawl veru. Sawl hija hu id-dawl. Kemm hi ħaġa sabiħa li nirriflettu fuq dan il-kliem ta' Ħananija. Ħananija ismu jfisser Alla ħanin. Dan kien ir-raġel mibgħut għand Pawlu Alla ħanin, l-istess ta' Joħanan ukoll. U dan il-prekursur Ħananija jistieden lil Pawlu jersaq lejn id-dawl. Dak il-ħin qed jgħid Pawlu fil-kapitlu 23 tal-Atti bdejt nara u nħares lejh. U hawnhekk naraw ukoll it-trasformazzjoni tas-sensi ta' Pawlu. Il-konverżjoni ta' Pawlu hija wkoll trasformazzjoni tal-mod kif iħares, kif jara, kif jisma'. Hija trasformazzjoni radikali. U Ħananija jgħidlu, Alla ta' missirijietna għażlek biex taraf ir-rida tiegħu. L-għarfien tar-rieda ta' Alla. Tara lil dak li hu l-ġust. Mela tara lil Ġesu. U tisimgħu ikellmek b'fommu stess. U minn din l-esperjenza li għamel Pawlu li bil-perċezzjoni tar-ruħ tiegħu bis-sensi li il-mulej jimissom, jara, jisma, jifhem u jirċievi il-missjoni li jkun xut, martis jew martri. Għax int għad trid tixed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U din hija fi ftit kliem il-missjoni ta' Pawlu. Dak hu li jagħmel fostna u li aħna niċċelebraw bil-miġġja tiegħu fl-10 ta' frar. Ġi fostna, aħna l-grazzja tal-Alla lqajnieh u tagħna xhieda ta' dak li ra u sema. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna biex aħna niġu trasformati dejjem iżjed f'dixxipli tal-mulej. Waħda mill-affarijiet interessanti huwa dettall ippiku biex ngħid hekk, imma se ngħidu anke biex nikkonkludi. Kif taraw iż-żiemel li hemm u li qed jiġi miżmum għax imbeżza b'dan id-dawl, huwa ta' kulur skur bi ftit abjad. Mhuwiex iż-żiemel tad-dixxipli. Iż-żiemel tad-dixxipli fl-ikonografija kollha wara l-ktieb tal-Apokalissi huwa żiemel abjad. Jekk imbagħad taraw il-kwadru li għandna tal-Mattija Preti ta' San Pawl qiegħed jiddefendi lil Malta, rikeb żiemel abjad. Iż-żiemel tad-dixxipulat. Iż-żiemel ta' min huwa kollu ta' Ġesu. Hekk ukoll fil-qaddissin kollha l-ikonografija fejn hemm xi żiemel San George pereżempju. Il-kwadru sabiħ tal-Mattija Preti li għandna San Ġwan. Iż-żiemel abjad għaliex fil-kapitlu 19 tal-Apokalissi Ġesu jidher rikeb żiemel abjad, jiġi ddikjarat
il-verbum dej, il-kelma ta' Alla, fidil u veru, u warajh hemm ġgajta numru kbir ta' dixxipli rekbin żwiemel bojot. U din ukoll huwa b'xi mod l-ikonografija li għandna fil-katedral li tfakkarna f'dan il-proċess. Wara kollox hawnhekk għandna wkoll il-kwadru tal-Mamudija ta' Publiu. Għaliex dan l-Apostlu li tgħammet biex isir ħaġa waħda ma' Ġesu, lilna wkoll fetħilna il-bieb tas-sagramenti. Ra u sema. Ħaddan id-dawl u obda lil Ġesu billi kien għal-ġnus, inklus aħna, dawl fid-dlam.